Il-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista qalet li Bernard Grech huwa idoneu biex jikkontesta għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Fit-tmiem l-eżerċizzju ta' skrutinju li għamlet, il-Kummissjoni bbażat id-deċiżjoni tagħha fuq it-tweġibiet li tagħha Bernard Grech innifsu. Fi stqarrija maħruġa mill-Partit Nazzjonalista intqal li Bernard Grech għadda mill-proċess ta' diligenza dovuta li kellu qudiemu u bekk infetaħ il-perjodu ta' proċess ta' nominazzjonijiet sabiex Grech jitfa' nomina għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech se jkun l-unika persuna li se jitfa' nomina għall-ola kariga fid-Dar Ċentrali wara li jagħmel minn kollox biex ma jkollux kompetizzjoni. Fl-aħħar ġimgħat minn mindu l-poplu reġa' konferma fil-Gvern il-Partit Laburista bl-akbar maġġoranza fl-istorja ta' Malta sovrana, Bernard Grech naqas minn li jerfa' responsabbiltà l-aktar riżultat skunċertanti li qatt kiseb il-Partit Nazzjonalista f'elezzjoni ġenerali mill-indipendenza l-hawn. Intant fl-istqarrija li bat il-Partit Nazzjonalista ma ppubblikax ir-rapport ta' diligenza dovuta li sar fuq Bernard Grech. Osservaturi nnutaw li fl-aħħar tellieqa tmum tal-Partit Nazzjonalista bejn Adrian Delia u Bernard Grech fl-2020, ir-rapport ta' diligenza dovuta kien intbagħat lill-midja sabiex il-kandidati setgħu jiġu skrutinizzati fid-dominju pubbliku. Għal raġunijiet li ma ġewx iddikjarati, fi ċirkustanzi attwali il-Partit Nazzjonalista naqas milli jagħmel dan.